Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri nieda uffiċjalment l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex. Din l-awtorità se tarrakkomanda kif ukoll twettaq proġetti li jħarsu l-bżonnijiet ta' Għawdex bilan li tindirizza l-iżvilupp soċjo-ekonomiku tal-Gżira ta' Tletuljiet. Il-Ministru spjega li mill-2013 l-hawn Għawdex irreġistrat kabir ekonomiku bla preċedent, iżda saħaq li x-xorta għatem potenzjal biex l-ekonomija Għawdxija tikber aktar. Spjega wkoll li din l-awtorità se tiffaċilita b'mod urġenti u adekwat il-bżonnijiet ta' Għawdex, b'mod speċjali l-konnettività u l-użu aħjar tar-riżorsi naturali, finanzjarji kif ukoll dawk umani. L-ewwel awtorità tax-xorta tagħha għal Għawdex li ser tkun propju tasked biex tippjana u twettaq u nħarsu l-qoddim sabiex flimkien naħdmu ma' din l-awtorità flimkien mal-Ministeru għal Għawdex sabiex inkomplu nġibu l-qoddim l-interessi ta' Għawdex u tal-Għawdxin. Intant, iċ-Chairman tal-Awtorità Michael Grech spjega kif din l-awtorità se tkun qed tikkonsulta mal-Gvern, mas-settur privat, organizzazzjonijiet mhux governattivi kif ukoll mal-pubbliku biex tipprepara